Transport Malta ħarġet minn skemi ġodda fil-forma ta' għotjiet finanzjarji biex jiġi mħeġġeġ l-użu ta' trasport nadif u sostenibbli kif ukoll alternattiv. Dan se jsir b'investiment ta' 26 miljun euro f'għotjiet finanzjarji li se jkunu disponibbli għal pubbliku li jinkludu l-iskema minn fondi Ewropej imħabbra aktar kmieni din il-ġimgħa. Tant ħabbar fi stqarrija tal-Gvern li fjant qal li dan huwa l-akbar pakkett ta' inċentivi finanzjarji għat-trasport ta' dan it-tip. Transport Malta l-darbohra qed toffri aktar inċentivi finanzjarji lis sewwieqa Maltin sabiex jagħmlu użu minn mezzi ta' trasport aktar sostenibbli u effiċjenti u tħeġġeġ lis-sidien tal-vetturi biex jixtru vetturi ġodda b'emissjonijiet baxxi u li ma jagħmlux ħsara lill-ambjent jew inkella jikkonvertu l-vettura attwali tagħhom għal waħda aktar nadifa. Dawn l-inċentivi jinkludu għotjiet finanzjarji, inklużi skemi ta' skrappjar, xiri ta' vetturi elettriċi plug-in ġodda użati u vetturi elettriċi użati, għotja finanzjarja bħala promozzjoni tal-LPG bħala fuel alternattiv flok id-diesel u l-petrol, xiri ta' vetturi ġodda ta' kategorija L li jaħdmu bil-petrol inklużi muturi, xiri ta' vetturi aċċessibbli għas-siġġijiet tar-roti biex jintużaw għat-trasport tal-passiġġieri għal kiri jew profitt, installazzjoni ta' pannelli fotovoltaiċi f'vetturi għal ġar tal-passiġġieri, għotja li tippromuovi l-modifika ta' vetturi heavy duty b'magni diesel b'filtri ta' partikoli ta' diesel u sistemi ta' tnaqqis katalitiku selettiv, għotja sabiex tippromuovi l-modifika ta' vetturi li jaħdmu bil-fuel permezz tal-installazzjoni ta' powertrains elettriċi bil-batterija u skema ta' skrappjar li tapplika għax-xiri ta' muturi, karozzi u vanijiet elettriċi użati u l-konverżjoni ta' roti għal pedelecs. Dwar dan One News tkellem mal-uffiċjal ewlieni tad-Direttorat ta' Trasport fuq l-Art fih dan Transport Malta, Pier Montebello. Dawn l-iskemi kif qegħdin ngħidu kienu popolari ħafna is-sena li għaddiet u kif qedna nbnew fuq ta' snin ta' qabel. Ovvjament l-għan ewlieni tagħhom huwa li jkollna trasport iktar sostenibbli u vetturi fit-toroq tagħna li huma iktar moderni iħammġu inqas u huma iktar sikuri fl-aħħar mill-aħħar. Pier Montebello saħaq li kull min ordna karozza plug-in hybrid sa Mejju li għadda u li s'issa għadha ma waslitlux, il-Gvern xorta waħda se jkun kommess mal-ftehim. Staqsejna lis Sur Montebello dwar id-differenza fil-prezz bejn il-vetturi li jaħdmu bil-petrol u diesel kif konna mdorrijin u l-vetturi elettriċi. Aħna b'daw l-għotjiet fil-fatt id-differenza jew id-distak bejn il-prezz ta' karozza ICE taħdem normali bil-petrol jew id-diesel għal vettura elettrika hija dejjem jitnaqqas. Aħna qegħdin ngħidu li anke coach fejn għandu x'jaqsam coaches, fejn għandu x'jaqsam vetturi li huma aktar heavy duty pereżempju, fejn għandu x'jaqsam RRP funds, hemmhekk ħajjena taw sa 400,000 euro fuq kull vettura li tinxtara. Jiġifieri kif qegħdin ngħidu il-gap bejn vettura taħdem diesel u vettura taħdem bid-dawl hemmhekk naqas ħafna. Aktar informazzjoni tista' tinkiseb minn fuq is-sit www.transport.gov.mt u wieħed jista' japplika sal-aħħar ta' din is-sena.